Ġesu kien għadu kif tkellem dwar nies diffiċli, għana sejħulhom bil-Malti, nies diffiċli li bħal dawk it-tfal li għavolja doq il-flawt xorta ma jisfnux, jiġbaw minn kollox. U issa llum se nikkonsidraw problema, ostaklu ieħor serju illi jżommna mill-ingawdu l-Alla u s-salvazzjoni tiegħu. U ċoe, wieħed ma jimmaġinax xi sa tkun din, imma hija realtà mifruxa kull fejn tmur. L-indifferenza. L-indifferenza fil-qalb tal-bniedem illi l-attitudni tiegħu hija x'importani. U allura avolja jisma' u avolja anke jara fi żmien Ġesu raw ħafna mirakli u setat potenti bajnihom stess. Xorta waħda kif nħobbu ngħidu I don't care. U dik hija ostaklu kbir illi iżomna milli ta' bilħaq nersqu lejn Alla. Hija sservi bħal dik is-susa fl-Amara. Amara bis-susa aħjar tarmija, ma is-susa x'tagħmellek? Tibda tikollok l-Amara minn ġew. U minn barra tibqa' qisha sabiħa. Imma tkun bla siwi u ma tiswa xejn. U l-istess ħaġa l-indifferenza dan nuqqas ta' interess jikollna minn ġew, minn ma nindunaw, nkun qegħdin nittieklu minn ġew hekk illi nibqgħu prattikament minn ma nilħu lan ta' ħajjitna. Ġesu jsemmi hawnhekk 3 bliet, waħda minnhom infatti nistgħu ngħidu kienet prattikament il-kwartier tiegħu, kien iżura spiss u fihom għamel ħafna mirakli. Korazin, Betsajda u Kafarnahum. Dan ma kienux bliet ostili, qatt ma kaċċew il-Ġesu, qatt ma pruvaw ħaġruh, qatt ma kienu violenti kontrih, però kienu sempliċement bliet illi ignorawh. Issa Ġesu għamel mirakli stupendi f'dawn il-bliet. U dawn in-nies baqgħu għaddejjin bil-korsa regolari ta' ħajjithom, bil-ħajja normali tagħhom, jekk kienu jmorru x-xogħol, baqgħu jmorru x-xogħol, familja, negozju, divertiment, ikel, xorb, irqad, bħalli kieku ma qed jiġri xejn. L-indifferenza litteralment teqirdek. U Ġesu allura hawnhekk mimli mħabba lejn dawn nies iċanfarhom. Ilumhom. Il-kelma Griega infatti tfisser għajjarhom. Għajjarhom. So meta tgħajjar xi ħadd tista' tagħmilha jew kattiverja, jew tagħmilha b'imħabba. Din il-gwaja lik Korazin, gwaja lik Betsajda. Jirġa' minn fom ta' Salvatur illi wara li nnifsu qudiemhom, illi tom prova, tom kredenzjali illi hu ta' bilħaq mibgħut mis-sema, u xorta waħda dawn in-nies baqgħu fl-inkredulità, baqgħu mingħajr ma nidmu. Meta twarrab il-Alla u l-Evanġelju tiegħu din mhix xi ħaġa trivjali, mhix xi ħaġa illi bħalli kieku ma ġara xejn. Fejn m'intix interessat fi ħwejt spiritwali, lanqas biss ikollok aptit tingaġġa forsi f'konverzazzjoni ma' dak li jkun. Jew tikkritika. Kważi aħjar tissara malla, aħjar tiġġieled malla milli ta' tiħdarek. Sawl ta' Tarsu kien jiġġieled kontra Alla, vera? Però Alla waqfu. U għallu Sawl għala qiegħed tippersegwitan u ġabu f'sensieħ. Raġel jew mara indifferenti illi ma jimportajiex tista' mhux tagħmilha lil ma jisfen għax tibqa' kif inhi. Il-problema hija waħda serja, ma kienitx biss fi żmien Ġesu, kienet ukoll mifruxa qabel il-miġġa tiegħu u għada magħna sal-lum. U hekk naraw kemm l-iskrittura mqazza hija ta' bilħaq relevanti, tibqa' relevanti għax tindirizza nies li prattikament aħna naħsbu li ħobżna maħbus u żejtna fil-kus kollox normali, kollox għaddej, ma jonqosna xejn. U Alla jibgħatilna l-bxara tajba dwar ibnu Ġesu, l-offerta tal-maħfra u aħna ntuħ darna.
xoffiża serja, vera. Ġesu jirreferi darba għal każ ta' Noè. Meta Noè Alla qabdu biex jibni arka illa kien se jibgħat ġudizzju fuq id-dinja u kien ħajarraqa. U Ġesu jgħid li bħalma ġara fi żmien Noè hekk ukoll se jkun fi żmien bin il-bniedem. Kienu jieklu, jixorbu, jiżżewġu, jingħataw għażwieġ. Sa dakinhar li daħal Noè fl-arka u ġiddu l-luvju ered il-kulħadd. Hekk ukoll se jiġri, hekk ukoll ġara fi żmien Lot, kienu jieklu, jixorbu, jixtru, jbijaw, ħawlu, jibnu, affarijiet leġittimi, affarijiet tajbin li nagħmluhom ħana wkoll. Imma li tingaġġa ruħek fihom u tinsa lil Alla li ħalqek u twarrab l-offerta tal-salvazzjoni tiegħu bħalli kieku xejn, Ġesu jgħidilna x'jiġri lil dawn it-tip ta' nies illi fi żmien Lot Sodoma inħarqet b'nar ta' xita mis-sema u kubrit mis-sema u erdithom kollha. U hekk ukoll aħna naħsbu kultant li fi żmien Noè meta qed jibni l-arka n-nies għadu jgħajruh u jissuttaħu bil-ġebel u ġieli smajt stejjer hekk. Aqra l-Bibja u imkien ma ssib imkien ma ssib illi n-nies infatti Noè kien jippritkalhom u xorta baqgħu ma nidmux. L-opportunità kienet hemmhekk u ma taw darhom għal dik l-opportunità. L-indifferenza għal darb'oħra, id-diżinteress, l-inerzja li inti qisek fis-sħana qalila tax-xemx, qiegħed fix-xemx qiegħed fis-sħana u qas għandek aptit li tqum minn postok u tmur x'imkien għar-rwieħ u għall-frisk. Dik l-indifferenza li teqret ir-ruħ, Iddu noqogħdu b'seba' għajnejn illi ma nagħtux bis-sieq il-privileġġi u l-barkiet li Alla qed jippreżenta qudiemna propjament għall-benefiċċju tagħna. Li nibqgħu negliġenti u nibqgħu passivi hija l-ar ħaġa li nistgħu nagħmlu. Għal min ma jieħux azzjoni xierqa u ċoe x'azzjoni meta Ġesu għamel dawn il-mirakli u ppreżenta lu nnifsu bħala s-Salvatur potenti mis-sema. L-azzjoni tagħna hija indiema lejn Alla u fidi fih. Li aħna nesprimu fiduċja fih. Però jekk ma nagħmlux hekk, eventwalment ma jibqa' xejn ħlief denunzja, ħlief gwaj. Il-pronunzja tal-gwaj illi hija għal darb'oħra mifruxa matul l-Iskrittura x'Alla jafżana, Alla jussina. Imma it-teddida tiegħu jekk aħna nibqgħu għaddejjin għar-riħna bħalli kieku ma smajna xejn, it-teddida tiegħu jagħmilha bonfatt. It-teddida tiegħu imbagħad attwalment titwettaq. Il-littra l-Ebrej għandna diversi twissijiet. Waħda minnhom f'kapitlu 10 vers 26 fejn jgħidilna li jekk aħna niddimbu għax irridu wara nkunu ħadna t-tarif tal-verità. Ġi smajta il-verità, l-Evanġelju smajtu u fimtu. Ma jibqa' l-ebda sakrifiċċju għadnu bied imma l-istennija tal-biża' tal-ħaq, ġifi tal-ġudizzju u l-ħeġġa tan-nar li jbilaw lill-avversarji. Alla qiegħed iresqilna l-barkiet tiegħu u fimħabtu ridna li aħna nilqawhom jekk dawk il-barkiet aħna tuhom darna jinqalbu f'saħħta. Jinqalbu f'saħħta għalina. Meta tiċħad jew imqar titraskura il-ġibda tal-grazzja ma jifdal xejn għalik ħlief ġudizzju. Bibja tgħid illum huwa l-jum tas-salvazzjoni. Ma nistgħux inħallu għall-għada, ma nistgħux nittraskuraw l-azzjoni rridu noħduha illum stess. Però ħafna nies ma jagħmlux hekk. Ħafna nies igawdu tieba tal-Alla. Il-bontà tal-Alla li żżurhom kuljum, li jqumu kull filgħodu b'saħħithom, jieħdu l-kolazzjon, joħorġu għax-xogħol, għandhom familja, għandhom ukoll ċertu ammont ta' lussu f'ħajthom. Alla wkoll laħaqhom bl-Evanġelju u jgħidu x'nambuh. X'impurtana. Pawlu jitkellem hekk dwaru mara. Fir-Rumani 2 jgħid jaqgħu inti qed tmaqdar ir-rikkezzi tat-tjieba tal-Alla u tas-sabar tiegħu
u tad-dewmien għall-għadab u ma tafx li t-tieba tal-Alla tmexxi għall-indiema, it-tieba li Alla jurina ma kull wieħed waħda minna kbar u żgħar. Prattikament mad-dinja kollha. Dik hija maħsuba biex tmexxina għall-indiema. Biex aħna ma nibqgħux b'qalb tal-ġebel, imma narfu li Alla walla twajjeb. U Alla mhux biss jimpurtaħ mis-saħħa u l-ġid fiżiku tagħna, imma jrid l-aħjar għalina. Is-saħħa tar-ruħ, il-maħfra tiegħu, illi nkunu fi ħbiberija miegħu. Alla joffrilna il-maħfra tiegħu permezz ta' Ġesu, però kif ngħidu illi il-lajn ġirja għad tinxef daqqa. Kull wieħed waħda minna għandna appuntament ma' Alla u maqtuħa l-bnedmin li jmutu darba biss wara dan isir il-ħaq. Kemm qrib jew imbiegħed dan l-appuntament ħadd minna ma jaf. Mhux aħjar nieħdu azzjoni minn issa. Il-ktib tal-Proverbju wkoll għandna l-erf tal-Alla li jitkellem. L-erf tal-Alla u jgħid jien se jaħtilkom u intom ma rridtux tafu. Qegħdin taraw dik l-indifferenza. Alla jsejjaħ u aħna nibqgħu ma rridux nafu. Nibqgħu ingaġġati fil-proġetti puwerili tagħna tas-soltu. Min jgħid li huwa biżgħar ħafna, min jgħid għandu xi studja. Elf skuża naqalgħu biex minn għalina nagħtu l-indifferenza tagħna. L-erf ikompli jitkellem jgħid meddejt idi u ħadd ma ħsieb. Iżda ġibtu fix-xejn kull parir tiegħi u ma rridtux it-twiddib tiegħi. Jien ukoll mela mbagħad nitħaq bl-iżvintura tagħkom niddieħaq meta jaqa' fuqkom il-biża'. Alla u Alla tekelmtu. U t-twissija tiegħu rridu ma nistgħux naffordjawha illi noħduha biċ-ċajt. Għaliex għad tkun riversjata il-qagħda għolja tagħna. Aħna naħsbu li ma qosna xejn, ħobżna maħbus, żejta fil-kus kif ħobbu ngħidu bil-Malti. Ma qosna xejn. U allura għalfejn ħadd tiġi tibboderjani b'dan l-Evanġelju u bl-infernu l-ġenna u bil-ħaq li ġej. L-ar ħaġa, l-bluwa tal-bniedem vera fil-flola uċċata tagħha. Ġesu, anzi, Ġesu, Marija, meta kantat tifħil lill-Alla. Isimgħu kif esprimit ruħha, qalet li Alla wera l-qawwa ta' driegħu, xerret l-imkabbrin għax inti li tibqa' indifferenti. U tajtu le m'għandix bżonn l-Alla, m'għandix bżonn lill-Salvatur li provdilna. I'm fine, nista' nibqa' għaddej kif jiena. Xerret l-imkabbrin fil-ħsibiet ta' qalbhom, niżżel is-setanim mit-tron tagħhom u wolla l dawk li kienu huma umli, l-imġewħin xabba biħwex tajba u l-lonja bagħthom il-barra b'xejn. Dawk li minn għalihom għandhom kollox ma jqoshom xejn, bagħthom il-barra b'xejn. Jekk aħna ma nagħtux każ, nibqgħu esklużi mill-festa tat-tieġ. Ġesu ipenġi il-saltna tal-Alla bħala sultan illi bagħat il-qaddejja tiegħu biex jistiednu lil kull min isibu għall-festa tat-tieġ. Ħafna nies illi kienu mistiedna kif irreaġixxew? Ma marrux. Mattew 22 vers 5. Iżda dawk ma ħabblux rashom, infatti dan qalulhom ejjew għax is-sultan ħejja l-mejda tiegħu, il-gniedes u l-magħlufin tiegħi nqatlu. Kollox huwa mħejji, ejja għat-tieġ. Din l-istedina tal-Alla. Iżda dawk ma ħabblux rashom u telqu minn ar-razzett tiegħu u minn an-negozji tiegħu. U din ħaġa għadha tiġri sal-lum. Irridu noqogħdu qassa ta' nfusna illi maħniex fost dawn in-nies indifferenti illi ma jimpurtanix. Bħalissa jidher li kollox huwa normali minn ġurnata għall-oħra, minn ġurnata għall-oħra għalfejn naħabber rasi. Vera? Kuljum qed nisbaħ, kuljum qiegħed nagħmel xogħli, ma jonqosni xejn. Kollox jidher normali, frattant meta niġu biex nagħtu kont ftit snin oħra, għal kollha kemm aħna.
anke jekk għandek 3 snin u għatejx 100 sena. Ftit snin oħra, vera jew le? Matematika, aritmetika sempliċi di. Ftit snin oħra. Rridu jekk minn għalina aħna autosuffiċenti, ngħaddu mingħajr Alla, ngħaddu mingħajr il-Vanġelu tiegħu, il-konsekwenzi mbagħad ikunu terribbli. Ikunu terribbli. Il-prinċipju bibliku jgħid illi aktar ma ninataw privileġġi għolja. Intom li qed tisimgħuni dal-għodu, għandkom dawn il-privileġġi għolja. Alla qiegħed jistma'kom, qiegħed bagħtilkom din is-sejħa għas-salvazzjoni u huwa kruċjali kif se tirrispondu għalija. Kif se twieġbu għalija. Aktar ma jingħataw privileġġi għolja, akbar issir ir-responsabilità tiegħek quddiem Alla. Aktar inti kontabbli lejh. Aktar ma tirċievi dawl, ikbar ikun il-kastik jekk inti tagħlaq għajnejk għal dak id-dawl. Aħsbu ftit. Meta pagan ignorant hawnhekk Ġesu jsemmi Tir u Sidon li kienu fis-Sirja, fit-tramuntana ta' Iżrael, żewġ bliet pagani għall-aħħar. Immorali, fl-idolatrija, għar minn dawn iż-żewġ bliet fejn aħna nsemmu l-Feniċi, vera li darba fl-antik ġew Malta. Mbagħad ġew ir-Rumani warahom, jista' jkun anke mis-Sirjietna huma minn dawn il-Feniċi. Ġesu isemmi l-Tir u Sidon bħala simboli ta' nies illi qatt ma semgħu bil-Bibja, qatt ma semgħu bil-profeti tal-Alla. U allura għandek illum il-ġurnata il-pagan ignorant, għandek kif smajna li iva. Ħafna miljuni ta' nies qatt fadal il qatt ma semgħu li għaz biss semgħu bl-isem ta' Ġesu. U m'għandhomx li kien idea minnu u x'kienet il-missjoni tiegħu f'din id-dinja. Allora meta pagan ignorant illi qatt ma sema bi Kristu bil-Bibja, dan fil-ġudizzju se jkun ikkastigat wis inqas minnek illi smajt u tibqa' ma tindimx. L-indifferenza toqtol l-erwieħ bl-eluf wis aktar mill-immaġinaw. Ħafna nies jidrilhom illi jekk tkun legalist huwa biżżejjed. X'inhu legal? Legalist huwa wieħed illi jidhirlu li bil-tieba tiegħu, bil-obbedjenza tiegħu, billi jipparteċipa fis-sagramenti, billi jmur il-Knisja b'daqshekk, qiegħed jikseb mertu quddiem Alla u Alla obbligat li salvah. Dak huwa legalist illi Ġesu jikkundanna. Ebda bniedem ma jista' bil-moralità jew bil-reliġjożità tiegħu isalva lil nnifsu. Anzi, ta' tip ta' nies huma repulsivi f'għajnejn Alla. Il għaliex fil-waqt li semgħu il-bxara tajba illi aħna jeħtieġilna li nafdaw f'Ġesu, illi miet fuq is-salib propjament biex jiksbilna maħfra sħiħa u perfetta minn għand Alla u jagħtihilna minn dak il-mument li aħna nafdawh. Dawn in-nies huma repulsivi f'għajn Alla għax qegħdin iwarbu lotja tal-Alla, lotja tal-grazzja tiegħu. Fir-realtà nies reliġjużi, speċjalment fil-Kristjaneżmu, huma l-iżjed qiebsa u antagonistiċi biex tilħaqhom bil-Vanġelu. Għax jaħsbu illi m'għandhom bżonn xejn. U allura jadottaw dik l-attitudni ta' indifferenza, tibboderjanix, ħallini bi kwieti, minx nagħmel deni l-ħadd, ma robot il-ħadd, dik it-tip ta' indifferenza. Għattiela ta' bil-ħaq. Għattiela ta' bil-ħaq. Irridu nirrealizzaw illi ċiviltajiet pagani, ċiviltajiet arroganti, krudili, kburin, u bl-Alla jispiċċaw wis aħjar minna li nkunu zaplaħna l-Evanġelju. L-Evanġelju għattama li Alla jagħti lid-dinja. Zerna id-dawl għalina u għal-fejqan irriduh dal-fejqan jew le. Vers 24
Ġesu jgħidilna madankollu ngħidilkom li se jkun iżjed tollerabbli fjum il-ġudizzju għal art Sodoma milli għalik. Taf kwal is-swa ta' Sodoma? Tant kienu nies oxxeni, mogħtija għall-omosessualità u dnubiet kontra n-natura li Alla kellu jeqridhom minn wiċċ id-dinja. Illum għandna idea fejn kienet tinsab Sodoma u Gomorra u xi bliet oħra. Alla eridhom. Frattant Ġesu jgħid illi fil-ġudizzju dawk in-nies ħżiena u mill-għar se jkollhom kastik inqas minn nies bħalkom illi smajtu l-Vanġelu u tibqgħu mingħajr ma tilqgħuh f'qalbkom. Huwa ħsieb sobrju u Ġesu jridna iġibna konxi tal-qada ta' nafusna. Alla berikna bl-abbondanza. Inutli nadottaw l-atteġġament tal-lut fi żmien Ġesu illi Ġesu ġie fi ħwejġu nisu ma laqgħux vera. Lut kienu nies reliġjużi, super reliġjużi kienu. Sakrifiċċji u fit-tempju u fis-sinagoga, ħajthom kienet reliġjuża. U kienu jħarsu lejn bliet bħal Tir u Sidon bħala bliet simboliċi tal-paganizmu sfrenat, korruzzjoni, idolatrija, profanità, gburija, violenza u rejba. U ma kienu jgħidu, le aħna m'għandniex bħal dawk. Aħna nisfajba. Meta ġie Ġesu għandhom u kixfilhom għawarhom u wera li huma bħal nies pagani l-oħra u daqs in-nies pagani l-oħra għandhom bżonn Salvatur. Għandhom bżonn il-maħfra miksuba mis-salib tal-Kalvarju. Dan nies baqgħu indifferenti. Kafarnaum, Korazajn, Betsajda. Bir-raġun Ġesu jippronunzja il-gwaj tiegħu fuqhom. Ġesu jgħid vers 21 u 23 isemmi l-kelma kieku. Aħna bil-Malti ngħidu kieku waqa' u kiser siqu. Inut li noqogħdu ngħidu imma kieku insertajt qiegħed hemmhekk. Ma ġrax hekk hu. Qed tifhem. Jew kieku studjajt iżjed kont hemm issa ħewilt. Billi ħanqogħdu ninfaxxaw ruħna għal le. U frattant Ġesu hawnhekk qed isemmi każijiet ipotetiċi ngħidulhom. Ġesu qed jgħidilna immaġinaw għal mument illi l-mirakli li għamilt jiena fikom Kafarnaum, Betsajda u Korazajn. Kieku għamilthom f'Tir u Sidon, tafux kien jiġri għalhom, kienu jindmu. Tafx qed jgħid Ġesu hawnhekk. Ġesu qed jgħid. Il-Alla l-imbierek iddeċida fis-sovranità tiegħu illi l-mirakli ta' Ġesu isiru f'Kafarnaum u l-bliet ta' Iżrael. U xorta ma nidmux maħabba l-indifferenza tagħhom. U għal kieku saru f'dak il-bliet pagani kienu jindbu. U aħna forsi ngħidu ma, allura għaliex ma għamilhomx f'dawk il-bliet? U kienu jisalva ħafna nies. Ma Ġesu hawnhekk qed jurina kemm ta' bilħaq is-salvazzjoni hija għotja mingħand Alla. Hija għotja mingħand Alla sovran. Dej diffiċilissima anke aħna Kristjani, diffiċli għalina illi nilqawha u nħadnuha u nħobbuha il-verità. Illi Alla mhuwiex obbligat li salvana. U Alla meta jsalva lin-nies isalva lil min iritu. Naf li qed nitkellem b'mod kontroversjali u forsi xħut minnkom qegħdin toqomsu. Per ekku. Il għaliex Ġesu jgħid kieku il-mirakli għamilthom f'Sodoma ilhom li nidmu u frattant ma għamilhomx. Seta' għamilhom? Seta' kien hemm Abram jgħix hemmhekk. Seta' tal Abram li għamil mirakli biex jikkonvinċihom? Seta'. Alla huwa obbligat lejn ebda mitneb. Mu obbligat qatt li jbatlu r-rivelazzjoni tiegħu frattant lil xi wħud lilkom tal-għodu. Batilkom l-aħbar tas-salvazzjoni.
Qed ixandrilkom is-sena tal-ġublew fis-sens li Alla irid u qed jestendi l-ħnina tiegħu lejkom propjament. U mhux lejn nies oħra illi bħalkom qed jgħixu fuq id-dinja u għadhom ma semgħux bl-Evanġelju. Xi privileġġ kbir, kbirissimu qed jagħtikom Alla illum stess. U gwaj għalina jekk dak il-privileġġ aħna ntuħ bis-sieq. Meta aħna nagħtu bis-sieq l-offerta tal-grazzja t'Alla, jasal dak il-mument kif diġà għadna illi Alla jitlaqna għarriħna. L-ar kastik li Alla jista' jagħti minn id-dinja hija lil midneb iħallih fid-dnub tiegħu. Iħallih fid-dnub tiegħu. Tgħid mifhem ġibta din. Rumani wieħed. Fejn Pawlu qal 3 darbiet iten l-istess ħsieb. Għandek id-dinja pagana ta' dak iż-żmien illi Pawlu jgħid għalhekk ukoll Alla telaqhom għal faħx fix-xewqat ħżiena tal-istess qalbhom. Jiġifieri nies illi bidlu l-glorja t'Alla, illi sawru idoli u niżlu għal kubtehom quddiem dawn l-idoli folots. Flok ma qiemu lil Alla ħajju veru il-ħalli tas-sema u l-art. Alla wkoll telaqhom. Ftit wara ġejt, għalhekk Alla telaqhom għal passjonijiet ta' qajb. Ftit wara u bħalma ma ġobhomx li jżommu l-Alla fl-erf tagħhom, hekk Alla telaqhom għal fehmiet imgħawġa biex jagħmlu dak il-kwejx ma jxirqux. Alla jikkastiga il-midneb billi ħallih fid-dnubu. Alla u Alla ta' grazzja li ma bħala wkoll. Alla u Alla ħanin il-prova ta' dan tagħna l-aħjar li seta tagħna. Ma frankajx l-istess ibnu imma taħalina l-koll. Biex miegħu għatina b'xejn wiex kollha. Kif qed nirrispondu għall-Vanġelu illum. Teġix tgħid li għamilt xi riżoluzzjoni 5 snin ilu. Illum kif qed tgħix. Illum għandek ta' bilħaq l-assigurazzjoni tal-maħfra minn Alla. Illi Kristu bis-salib tiegħu irrikonċiljak malla, ħabbek malla. Tapprezza l-lotja tiegħu. Ġesu infatti ikompli immedjatament wara, kallarejt narawha il-ħadd li ġej ta' wara, billi joffri l-Evanġelju. Mela fl-istess ħin illi Alla qed jiddikjara li Alla huwa sovran. Alla jagħmel dak li jogħġbu, mhux dak li nikmandaw, Alla jagħmel dak li jogħġbu. U s-salvazzjoni għal maħturin tiegħu. U fl-istess ħin qed joffri l-Evanġelju u jgħid ejjew għandi intom il-koll li intom imtaqlin u mħabtin wisq. Qed innotaw f'din is-sedina tiegħu lil min qed jistieden għandu għadni kif smajt tok ta' wieħed Malti li qed jisħaq ħin kollu li Ġesu ġie għal kulħadd. Ġesu ġie għal kulħadd. Imma nnotaw ejjew għandi intom il-koll, kollha kemm intom, li tinsabu imtaqlin u mobbijin. Minu indifferenti tista' mhux tagħmel miraklu qudiemu. Il-lajta Pentekostali llum x'inhi? Li Alla jridna nagħmlu l-mirakli biex nikkonvinċu n-nies, Ġesu għamilhom il-mirakli. Kafarnahum, Betsajda, Korazajn, għamilhom il-mirakli, għamel ħafna mirakli, kemm ikkonvertew minnhom? Wieħed l-awlin. Vera? Le. Alla juri l-qawwa tiegħu illum il-ġurnata bl-Evanġelju, l-istorja dwar ibnu Ġesu. Imwielet minn verġni li jgħix ħajja perfetta fuq l-art minn ardnub, li finalment offra ħajtu bħala tpattija għad-dnubiet tagħna. U stess refa dnubietna f'ġismu fuq l-għoda biex aħna mejtin għad-dnub ngħixu għall-ġustizzja. Ġesu qed jestendi din l-offerta lilek personalment illum il-ġurnata. Jekk xi ħadd għandu l-aġġ, u allura da jinkludi lilek, jekk xi ħadd għandu l-aġġ, ħajġi għandu jixrob. Tibqax ta' ulejjina għaddej, tagħmilx dal-iżball traġiku. Irridu naslu biex bħal Isaac Watts, poeta Kristjan,
ta' 250 sena ilu. Għażi Watts kiteb ħafna n-nijiet sbieħ li għadhom jitkantaw sal-lum. U għet minnom jgħid hekk kara. Daqshekk mulej, daqshekk ftaħir bid-dmirijiet li wettaqt jien. Nitlaq tagħmiet li kont żammejt biex nafda fik. Ftijek l-għarfien. Jiddu naslu dak il-punt kruċjali li aħna inwarbu l-emil tajjeb tagħna, it-tjubija tagħna biex minflok aħna nitlibsu bil-ġustizzja ta' Kristu, bil-perfezzjoni tiegħu quddiem Alla. Watts ikompli jgħid. Issa maħbub, issa sejjaħt tiegħi kull qlieħ noddu bistelf, gburit inqisa bħala qajb fis-salib nara ħniena u għerf. Kull privileġġ u kull vantaġġ li darba kelli huma skart. Imbasta f'sidi nkun misjub liebes b'ġustizzja mhux tal-art. L-aħjar emil ta' dawn l-idejn ma nresqu qatt quddiem it-tron. Dak impossibbli għal bnedmin nilqgħu mand Kristu bħala don. Isaac Watts hekk għamel u jalla il-kol kemm aħna. Il-kol kemm aħna jekk hawn 50 ruħ il-50 laħna. Nkunu persważi illi iva. Dak impossibbli għal bnedmin nilqgħu mand Kristu bħala don. Lotja talla il-ħlas tad-dnub u għal-mewt, imma lotja b'xejn talla hija l-ħajja eterna permezz ta' Kristu Ġesu Sidna. Kif qed inħarsu lejn din l-offerta tal-grazzja talla. Se tkun deċiżiva għal kull waħda minnha f'jum il-ħaq. Ejju naħsbu ftit laħwa. Qabel nitolbu. Mela xafna drabi aħna nisimgħu u blaġla sfrenata tagħna nibqgħu għaddejjin minn ħaġa l-oħra. U ma ħallux il-verità tereq f'qalbna. Kemm il-darba smajtuna ngħidu l-importanza li aħna nimmeditaw, li nirriflettu fuq dak li smajna. Ħantikom din l-opportunità issa. Minuta 2 illi fiskiet kulħadd waħdu quddiem Alla. Waħdu quddiem Alla. Waħdek quddiem Alla. Aħseb fuq dal-ismajt. U għajt jien nixbaħ il-nies ta' Kafarnahum, Korazajn, Betsajda. Jew jiena bniedem illi ta' bilħaq dort lejn Kristu u sibt fih is-serħana ruħi.